kien mhux żball, ġenwin ma kien żball illi kellu ma jsirx. Ġifieri ma naħsibx li kien għaqli illi Tony Pezzina għamel din l-applikazzjoni f'kuntest ta' illi qed jiġi avdat bit-tfassil ta' politika illi hija marbuta mal-ambjent u fejn hemm ħafna enfasi fuq l-ODZ. Kieku jien kont il-persuna kelli niddeċiedi, kont nitolbu li jagħżel. Jekk ma irtiraħħiex, naħseb kien ikollu jwara. Li kont jiena kont nirriżenja. Jiġifieri fil-punt tal-fatt illi l-għonet anka f'sens ta' realtà lejn il-partij imbarazza l-partit bil-mossa li għamel u li kont jien nieħu dik il-responsabilità u kont nirriżenja għal Emili. Qegħdin nesistu wkoll għal-fatt illi opinjonijiet saru fatti. ċoe, opinjoni jew allegazzjoni hija aktar rar, però opinjoni llum saret fiha nnifisha aħbar. Fejn qabel kellek persuni ta' ċertu statura illi jitkellmu huma opinjonisti u mħarġa